Robert minn dejjem kien qrib in-nies u mill-ewwel daħal f'qalbhom. Kliem missier l-14 il-Prim Ministru ta' Malta, George Abela, mumenti wara li ibnu Robert ħal ġurament tal-ħatra fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta. Reazzjoni naturalment hija emozzjonanti ħafna u li tara kemm in-nies laqgħuh mill-ewwel. U dik hija ħaġa importanti li daħal fil-qlub tan-nies. U naturalment m'għandix dubju Robert di mhux se jinsiha għaliex il-kampanja tiegħu kienet il-ħin kollu dejjem hekk min-nies għan-nies u jrid jibqa' qrib in-nies. Kull missier huwa gburi buliedu. Iżda George Abela dan kien jum speċjali aktar minn oħrajn, meta qalilna li ibnu minn dejjem kien qrib in-nies u hekk se jibqa' jkun. Il-President Emeritu żied li l-ħidma ta' ibnu żgur se tkun imsejsa fuq il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali għaliex minn dejjem emmen fl-importanza tal-attenzjoni lil dawk l-aktar vulnerabbli. Il-prinċipju naturalment jitla' mill-ġustizzja soċjali u ma jinsiex in-nies l-isfel, il-foqra, il-batuti, in-nies li huma bil-paga. Naturalment irid jollilhom il-pagi u qala wkoll waħda mill-proposti tiegħu għaliex importanti aħna ma ninsewx il-ħaddiem, ma ninsewx l-iżgħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.